Fl-indirizz tiegħu fl-okkażjoni tal-miliet, il-President tar-Repubblika George Abela irrifletta l-għażliet u l-esperjenzi li għadda minnhom il-pajjiż matul din is-sena. Huwa għaraf li l-pajjiż kien kapaċi jaffronta l-mewġ ekonomiku filwaqt li jagħmel għażliet tajba li sarfu f'ekonomija b'saħħitha. Minkejja dan huwa qal li kien ixxukjat u dispjaċut bil-każ li ħareġ matul dawn l-aħħar ġimgħat fil-ġudikatura, filwaqt li qal li dan il-każ serva biex juri kif ħadmu l fuq mill-liġi. U għamel ukoll enfasi fuq il-ġustizzja soċjali. Il-President tenna wkoll li pajjiż b'saħħtu jinbena biss fuq valuri b'saħħithom u kif dan se jkompli joħroġ waqt is-sena 2013 li hija dedikata liċ-ċittadinanza. Soċjetà sana trid tkun mibnija fuq ir-rispett tal-valuri. Soċjetà tista' tevolvi politikament, soċjalment, kulturalment, tista' tibdel ċertu drawwiet, timxi ma' żminijiet, imma hemm ċertu valuri fundamentali li ma jinbidlux. Il-lealtà, l-onestà, ir-rispett, l-integrità. Min-naħa l-oħra fl-indirizz tiegħu il-Prim Ministru Lorenz Gonzi tkellem dwar kif il-pajjiż matul l-2012 laqa l-isfidi filwaqt li jagħmel ħafna żliet ta' benefiċċju nazzjonali. Huwa saħaq dwar kif il-pajjiż għażel li jkompli jinvesti biex isaħħaħ l-opportunitajiet tax-xogħol u l-edukazzjoni. Għażla waħda żbaljata tista' tipperikola l-kisbiet li saru u titfa' lil ħaddiema tagħna fl-inkwiet. Din hija esperjenza li sfortunatament qed iġarbu ħaddiema f'pajjiżi oħra fejn qed jaraw f'dawk il-pajjiżi il-qatt jiżdied għax għamlu għażliet żbaljati. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-għażliet li se jkun qed jiffaċċja l-poplu Malti fl-2013 fosthom l-elezzjoni ġenerali. Tenna li jinsab ċert li l-pajjiż se jkompli juri l-kredenzjali demokratiċi tiegħu tul il-kampanja elettorali fejn il-poplu se jkun jista' jiddibatti u jiddeċiedi l-għażla tiegħu. Fl-indirizz tiegħu għall-miliet l-Arċisqof ta' Malta Pawlu Cremona tkellem fuq l-importanza li wieħed jgħix ta' nisrani tajjeb biex ikun jista' wkoll jgħix ta' ċittadin tajjeb. L-Arċisqof appella wkoll biex kull ċittadin jagħti l-kontribut tiegħu fis-soċjetà biex din tkompli tiġi l quddiem. Iċ-ċittadin tajjeb barra li jaqdi dmiru bħal ngħidu aħna jibża l-pajjiżu u jikkontribwixxi billi iħallas it-taxxa ġusta, jagħti semu fil-volontarjat għal ġid tal-oħrajn. L-Arċisqof keġġeġ liż-żgħażagħ u lill-Maltin u l-Awċin kollha biex ikunu ċittadini tajbin għaliex dan hu wieħed mid-doveri tal-insara.